Riċerka li għamlet l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA turi li t-tendenzi tar-Rimi Tal-Iskart tul żmien il-pandemija baqgħu l-istess. Ir-riċerka tal-Awtorità ġiet xprunata minn domanda parlamentari li kien wieġeb il-Ministru għall-Ambjent Farrugia. Bejn Marzu u Mejju tal-2019, id-Direttorat tal-Infurzar tal-ERA rċieva 31 rapport ta' rimi ta' skart. Dawn jinkludu rapporti ta' rimi ta' kwalunkwe tip ta' skart inkluż dak domestiku. Peress illi fl-istess perjodu tal-2020 waslu 38 rapport ta' rimi ta' skart, f'dan il-perjodu rriżulta li daħlu 7 rapporti aktar mill-2019. Id-Direttur għall-Infurzar fih dan l-Awtorità Mario Xkembri qal illi dawn it-tip ta' varjazzjonijiet jarawhom ukoll f'sitwazzjonijiet normali. Statistikament ma mhijiex xi ħaġa li tagħti kasa għax hija fuq perjodu qasir u minn xahar ieħor kien hemm variations anki f'sitwazzjonijiet normali. Hawnhekk spjega wkoll l-importanza illi l-infurzar anki fi żmien fejn il-pubbliku jkun kostrett jibqa' f'daru jibqa' kostanti. Fl-istess perjodu l-infurzar baqa' għaddej b'mod normali, kemm għal dak li jirrigwarda skart domestiku li jinħareġ wara l-bieb u jinġabar mit-triq, kif ukoll dwar rimi ta' skart ieħor illi normalment isir f'postijiet aktar diżabitati u bil-lejl. F'Ġunju illi għadda l-ERA proponiet żidiet fid-deterrenti għal min jinqabad jarmi b'mod illegali, fejn grazzi għalihom il-Pulizija se jkollha s-seta titlob sekwestru tal-karozza illi biha ikun sar ir-rejat. Fost oħrajn kien propost ukoll li persuna tkun imħarka €500 jekk tinqabad tarmi tamir elettroniku fil-pubbliku.